hawnhekk inħarsu Dr. Joseph Muscat bħala l-Prim Ministru. Jien ngħidlu bħala l-missier li reġa' tani ħajti mill-ġdid. Kien intervent emozjonanti dak ta' Shania Micallef fil-Konferenza Ġenerali tal-Partit Laburista. Shania hi persuna trans li fl-aħħar 4 snin għexet ħajjita kif dejjem ħolmot. L-ostakli li kellha tneħħew minn gvern ta' Joseph Muscat li ta' ċans li tibni l-futur tagħha u twetta l-ħolma tagħha. Tafda biss lil Joseph Muscat, il-missier għal-futur tagħha, stqarret Shania. Għalhekk qiegħda jien biex ngħid id-differenza ta' ħajti qabel u ħajti issa. U bla dubju li jien fit-3 ta' Ġunju ħanagħmel l-għażla mhux tal-partiti, iżda ta' ħajti. Naf u bla ebda dubju li ħajti sabiħa issa aħseb wara jekk jibqa' l-Partit Laburista li ħajkompli jiġġieled għalija. Bid-l-oħra ta' gvern immexxi minn Joseph Muscat esperjenzata Amanda Briffa. Wara 6 snin ta' tertiq il-qalb, Amanda Briffa saret ta' tifel, grazzi għas-servizz tal-IVF li beda jingħata mis-servizz tas-saħħa pubbliku. Mill-proċess tal-IVF tal-Mater Dei jien ħriġt ilha b'tewmin, iżda fis-16 il-ġimgħa korrejt wieħed minnhom. Illum, għall-grazzja t'Alla u grazzi għal dan il-Gvern Laburista, speċjalment lilek, Onorevoli Prim Ministru, għandi tifel ta' 11 xahar. Ħajjita nbidlet wara li saret daħlet fid-dinja tax-xogħol u llum tgawdi mis-servizz ta' Child Care b'xejn. Din il-ġimgħa staqsejt id-direttur ta' fejn ibgħat it-tifel, il-Child Care. Staqsejtu li kieku da servizz kien b'xejn, kemm kont ħanħallas. Għalli l-Gvern iħallas €3.05 fis-siegħa. Jien it-tifel tiegħi jibbukkjat għal 210 siegħa. Ġifieri dan il-Gvern qed iħallas li il fuq minn €7,500 f'Child Care. Dr. Muscat, Sinjura Muscat, nixtieq nagħlaq billi nerġa' nirringrazzjakom talli jentuni nibni l-familja tiegħi u minn qalbi nidilkom li dan huwa l-isbaħ u l-aqwa żmien għall-familja tiegħi. Il-ħolma ta' Amanda Briffa hija toħrajn ukoll, ħolma li qiegħda f'riskju li tisfuma fix-xejn jekk nifqu nofs triq. Waqt il-konferenza l-ġinekologu Mark Sant li hu konsulent fid-Dipartiment tal-IVF Mater Dei ta' toma ta' x'jista' jiġri jekk ma nkomplux bir-ritmu li nqabad fis-settur ta' drittijiet ċivili. Għandna bżonn tmexxija illi lesta tħares l-interessi ta' dawn in-nies lil hinn minn xi voti jew tnejn. Mela r-rwol tiegħi 15 oħra huwa li neleġġi gvern illi ħajkompli jieħu ħsieb l-lat ekonomiku ta' pajjiżi imma wkoll ħajjieħu ħsieb il-ħtiġijiet ta' kull wieħed u waħda miċ-ċittadini tiegħu. Dak miksub sa issa kien irnotat miż-żagħżugħa Samantha Paċ-Gazan, anke jekk kien hemm inqata' qalbu mill-politiċi, jingħaqdet fil-Moviment Laburista u rat stil ġdid ta' politika fejn tista' tagħti sema u ma tibżax tressaq il-ħolm tagħha għall-aqwa żmien ta' pajjiżna. Verament nixtieq li ngħixu f'soċjetà ġusta. Huma dawn ix-xewqat u l-idea li jien bħala ċittadina nista' nkun parti minn soluzzjoni li ħeġġewni nibda ninvolvi ruħi fil-politika. Li nagħti semi fih dan il-moviment fejn passjoni assoluta se nibqa' attiva għax nemmen li l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej.